Din l-intervista ser tlaqana mas-Sur Karmel Ġikawki, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Grazzi tal-istedina. U nixtieq nibda billi nistaqsik għalik x'inhi l-letteratura? Il-letteratura naħseb hija terminu kbir wis biex tfissru ġiex kelmiet, u veru, però nista' ngħid li hija il-kliem qiegħed b'mod artistiku. Għaliex hawn kodba oħra li naturalment mimlin bil-kliem għax il-kliem isawwar il-kidba mhux hekk, però ma tistax tgħidlu letteratura, ktib fuq il-gardening pereżempju, il-ġardinaġġ. Għaliex il-letteratura fiha issib l-użu tal-idjoma, tal-metafora, ta' figuri ta' taħdit oħrajn. Fiha aktar ħsieb, fiha ċerta profondità li tmiss il-qalb. Fil-poeżija nistgħu ngħidu b'mod sempliċi li l-poeżija hija ħsieb profond infisser fi kliem artistiku. Allura biex infisser sew x'nifhem bil-letteratura ma nasalx iktar minn hekk. Imma tħoss li ħaġa hija letterarja u kitba oħra mhijiex letterarja, għaliex kif qed ngħidu min qed jikteb affarijiet li mhumiex tal-letteratura ma se joqgħod iħabber rasu għall-idjoma u għall-metafora, ma jgħid dak li għandu jgħid u biżżejjed. U għalik x'tagħmel il-letteratura li forom oħra ta' kidba ma jagħmlux? Ekku, il-letteratura propja televak tmisslek qalbek qisu. Dak li qed ngħid hekk tieħu gost taqra l-kelma miktuba mirquma, għax il-letteratura titlob li l-kelma tkun mirquma mhux titfaħħa l-aqwa li jiftehmu. Ġieli kultant xi ħadd juża kelma żbaljata u meta tgħidlu mhux hekk u huwa l-aqwa li ftehmna, imma fil-letteratura ma tagħmilx hekk l-aqwa li ftehmna, tipprova. Issa f'kitbiet oħra jista' jkun li dak li jkun ma joqgħodx jażel il-kelma propizja, imma juża l-ewwel waħda li tiġi f'moħħu basta jfisser dak li qed jgħid. Mentri fil-letteratura tatik dal-pjaċir li qed taqra xi ħaġa li tatik gost. U inti kif bdejt tikteb u għaliex x'wasslek biex tibda tikteb? L-ewwel ktieb tiegħi kien dak li semmejna jew li se nsemmu li ħareġ fl-1973. Dak kien ktieb għall-kbar għax kien bil-poeżiji. Imma mbagħad bdejt nikteb regolarment meta bdejt nikteb il-kotba tfal. U kien ġrat ħaġa, kont ġaqet nikteb xi ħaġa jiena sewwa xi stejjer fuq Pietru Pitravu dal-karattru li jiena ħloqt. Però kien għandi ma pubblikat xejn, kont ktib xi 3 jew 4 stejjer biss. Imma mbagħad ġara li Trever Zahra kien qed jirrealizza li m'hawnx kotba bil-Malti għat-tfal biżżejjed u kien wasal biex joħroġ il-pulena tad-deb. U laqqa lit-teachers tal-primarja, tas-sekundarja biex iħajjarhom jiktbu xi ħaġa huma wkoll. Alla ma stax immur għax il-tas-sekundarja laqqa. Però oħti kienet tgħallem fis-sekundarja u marret hi. U oħti entużjażmat ruħha wkoll. U jien qed nikteb dak l-istejjer komplejthom u lestejt l-ewwel ktieb. Però meta mort għand il-publishers la kienu semmu b'dal-karattru Pietru Pitravu, waqqas semmu bismi. Allora ma rridux jissugraw il-flus jipprintjaw jippubblikaw ma jinbieħx. U kelli ħabib tiegħi magħruf ħafna wkoll fil-letteratura, Viktor Fenek, illi ħadni għand il-Luxpress, illum spiċċat, u printjani hemmhekk. Imbagħad meta ġejt għamilt it-tieni wieħed ta' Pietru Pitravu meta rajt li dan intlaqa' tajjeb, ħajjarni biex nagħmel it-tieni wieħed. Mort bit-tieni wieħed għand il-publisher u il-publisher li kien irrifjuta l-ewwel wieħed issa għalli iwa nagħmluh dan għax issa kien jaf li qabad l-art speċi. Għalli anzi nagħmlu edizzjoni oħra tal-ewwel wieħed ukoll. U minn hemmhekk bdejna kull meta mmur b'xi ktieb ta' tfal għandu jaċċettah. U minn meta bdejt tikteb għat-tfal, komplejt tikteb xi poeżiji oħra? Iva. Fil-fatt għandi 6 kotba ta' poeżija għall-kbar. U għandi 3 kotba ta' poeżija għat-tfal ukoll. U kif tagħżel bliema ġeneru ser tikteb jekk hux poeżija jew xi romanzi jew novella? Naħseb mill-bidunet ikollok frasek. Per eżempju, ħsieb għal poeżija jdum idum frasi ħafna jiena jdum idur. U nkun naf li poeżija ħad toħroġ mhux storja, għax hemm differenza kbira bejn poeżija u rakkont ta' novella jew romanzu.
Allura meta niġi biex nikteb ikun diġà fassalt f'moħħi kif se nikteb u x'se nikteb anke bliema lingwa. Għaliex hawn jikteb l-Ingliż ukoll. Imma jien ngħid għalija nippreferi nikteb bil-Malti. U x'kienu l-influenzi letterarji kemm Maltin kif ukoll barranin fuq ix-xogħlijiet tiegħek? Fit-tfuliti kont naqra il-kodba ta' Enid Blyton l-iktar. Kont nisilifhom mill-librerija għaliex jiena niġi minn familja fqira u għaskella flus ommi biex tixtri l-kodba. Meta bdejt nikber u bdejt tixtri il-faxxikli tas-solt. Kienu jinbijaw faxxikli li imbagħad biż-żmien inġabru fi ktieb wieħed. Kienu jħabtulna bibbieb, insomma min irid jġibu lek id-dar. Ilek ġek il-faxxiklu tal-romanz, pereżempju. U kienu romanzi bħal misteri tal-Wardija, miktubi minn Kumbo u hekk. Imma mbagħad daw kont nisilifhom mill-librerija l-kodba li kont naqra ta' Enid Blyton u kittieb oħra tfal. Mbagħad iktar ma nikber bdejt naqra ta' kittieb oħra wkoll. Pereżempju Michael Morpurgo u kittieb oħra insomma li jolqtuni, mhux l-awtur l-iktar, l-istorja. Taf inti fuq wara jkollhom il-blerb, illum ngħidu l-aħħar setta, għax permezz tagħha tħares daqsxejn ġewwa fih il-ktieb. U jekk jinteressani nixtrih u naqrah, jew nisselfa kieku mill-librerija. Imma ġifieri din l-influenza li kienet ta' kittieb oħra barranin, imbagħad jekk niġu għal kittieba kbar. Għal-kbar, ġifieri għall-adulti kittieba tal-kbar. Hemm ħafna anke Maltin l-influenzawni ħafna. Bħal l-ewwel għandna l-klassiċi tagħna. Rużar Briffa l-poeżija, Giuseppe Kuti, Dunkarm. Ġifieri dawn li konna nistudjawhom l-iskola kienu qed jinfluwenzawni ħafna bla ma naf forsi. Imma ma bdejt inħossi li jisni anke jien għandi xi ħaġa x'ngħid u jisni dew ħajruni biex anke jiena nipprova nippubblika wkoll. Għalkemm jiena meqjus bħala kittib ta' tfal, jew għat-tfal, però ktibt kodba kbar ukoll, fosthom sitt kodba ta' poeżija. L-ewwel ktib tal-poeżiji tiegħi kien ma' erba' oħra, dak iż-żmien kun ngħidulhom shared anthologies, għaliex trid toħroġ il-flus inti u wieħed waħdu biex joħroġ il-flus għal ktib sieħ ta' poeżija kienet tkun wisq. Allura konna nintaqgħu erba' jew ħamsa u noħorġu il-flus biċċa kull wieħed, naqsmuhom bejnietna. U kienu konnu 20 poeżija, ngħidu aħna, jew 20 paġna. Ħanaqra tnejn minn dan il-ktieb, għalkemm dan ħareġ fit-73, kien hemm kont diġà qiegħed inħalli l-poeżija tradizzjonali u nadatta ruħi għal poeżija moderna bil-vers ħieles u x'nafien. Din l-ewwel waħda li se naqra hija mingħajr ir-rima. Jisimha Ikidni l-ħsieb. Bħal dudu li jberren u jahwar dabin ġewwa qalbi, bħal xafra li tidħol fil-laħam il-ħajta ruħi, bħal morsa li tafas u tasar lil moħħi bħal sponża, bħal darsa mħassra fis-saqaf tas-subkonxju, ikidni l-ħsieb meta nilmaħ xwejħa battal il-maqgħad tiegħek għal dejjem. Di kienet poeżija dedikata lill-ommi li ma kienitx għadha xi ma jiena kont qed nara bil-quddiem kemm se nimmissja meta titlaq. Tafu intom għal-minu ġufni iktar ħossu jintrabat mummu minn minnu miżżewweġ li jkollu l-martu l-uliedu. Din it-tieni poeżija minn dan il-ktieb miktuba fis-sena 72 ukoll hija bir-rima u jisimha Uċuħ. Mulej, 1000 darba rajtu ikasbar l-amar tiegħek, 1000 darba rajtu jotor imil jaqa' jitmiegħek, 1000 darba rajt lajb f'wiċċu u 1000 darba tkasajt bih. U tant ħares lejn wiċċu li l-wiċċi bdejt ninsih. Ma llum ħarist fil-mera fejn wiċċi sewwa rajt u ntbaħt kemm jixbaħ wiċċi lill-wiċċ li bih tkasajt. U billum il-ġurnata għadek tikteb? Iva, sissa għadni nikteb. U nitlob il-mulej li kemm jista' jkun moħħi ma jinxifx mill-idejat
Għax jekk jiġfu l-idejat ma tibqax tikteb. Ħareġ ktieb is-sena l-oħra u għandi 3 oħra qed jistennew li joħorġu. Ġifieri il-publishers aċċettawhom u qegħdin fil-pipeline kif ngħidu biex joħorġu matul din is-sena. U kien hemm xi żmien fejn waqaft tikteb? Mhux li waqaft tal kollox, però kien jiġri hekk ara, pereżempju semmi dal-istejjer ta' Mastru Gerfex ta' Betta Trombetta, daw kienu jidhru fis-satar. U tidher waħda kull xahar, kull ħarġa. Ġieli iċempilli l-editur jgħidli l-estej tal-istorja, l-għas bissad neħsibt fiha, allora nkun immaġġel biex nfittex nikteb u m'għandix idejat, allora hawnhekk inħossi blukkat. Imma mbagħad jew naqra xi ħaġa, xi ktieb pereżempju ktieb tal-jokes. U tieni idea minna nieħu minn spunt minna nieħu l-ispunt u nfassal storja. Daw il-waqfiet li kelli, però isu li jkolli ħaġa kull sena baqgħet. Ġieli kien hemm sena li ma ħarġitx, imma mbagħad is-sena wara joħorġu 2 jew 3. Tifhem ġifieri ma nistax ngħid li kien hemm żmien ta' waqaf tal-kollu. Kompletament. U x'kien l-akbar xkiel li sibt matul ħajtek forsi biex tikteb jew biex tippubblika? Naħseb li kienu 2. L-ewwel wieħed il-hobbies li kelli. Fosthom kelli kont irrabbi l-asafar, kanarini, amorini, kokatils, kwalitajiet differenti ta' asafar. Li daw jieħdu lek ħafna ħin, speċjalment meta jkollhom il-frieħ. Imma mbagħad wasal iż-żmien meta l-kitba rebħet kelli nwaqqaf dan il-hobby bejt kollox u bdejt natikat il-kitba. L-għadu liħor iż-żmien għax kont impenjat bħala teacher jiena u nieħu l-pitat 16 nikkorreġi u nipprepara u kont impenjat u bgħadni bil-mużew. Allura il-ħin kien għadu importanti. U dan solvejta wkoll għax kont inqum kmieni fil-ħodu fl-4 ta' fil-ħodu u sakemm isir il-ħin biex imur il-qudies kont noqgħod nikteb dak il-ħin. Moħħi jkun frisk. Bħal meta kont nistudja theorems tal-ġeometri, dak il-ħin kont nistudjahom. Għax dak il-ħin moħħok għadu mhux mimli mhux għajjen. U biex tippubblika kellek xi xkil? Kif semmejt diġà l-ewwel iva, poeżija kien u għandit fi xkil għaliex il-poeżija ma tinbieħx ftit huma l-adulti li huma interessati fil-poeżija. Tiktibha biex tqassamha b'xejn. U minn naħa tiegħi ma qas imur għand il-publisher noffrilu ktib ta' poeżija x'jgħidli le. Imma il-kodba ta' tfal kif għedna minn dik il-ġrajja tal-ewwel ktib ta' Pietro Pitravu, bqajt meta mur għand dan il-publisher jaċċetta il-kodba ta' tfal li nagħtu. Kważi kollha ma l-istess publisher tiegħi imma għandi oħrajn ma' publishers oħra wkoll. Ġifieri matul iż-żmien ngħidha b'umiltà ħadd ċertu isem u allura jkunu jixtiequ jagħmlu xi ħaġa tiegħi wkoll qed tifhem. U temmen fl-awtoċensura? Issa dinha mistoqsija ngħid issew ħawtitni għax qed nifhem biha jiena li ċensura lil innifsi u x'hekk. Fis-sens li noqgħod attent x'nikteb iva. Imma ħan nitkellem għalija nnifsi, il-letteratura għandha televak. Terfak il-fuq mill-kliem vulgari, minn dak kif jitkellem il-poplu, jew ċerti deskrizzjonijiet dettaljati dwar azzjoni sesswali, per eżempju, ħadd ieħor imbagħad jaraw. Kif ħassejtek waqt li kont qed tikteb l-awtobiografija mill-ġnejna ta' tfuliti? Iva, l-awtobiografija l-ewwel nett kont qed nerġa' ngħix in-nostalġija ta' tfuliti u tal-mod kif trabbejna. Jien trabbejt f'dar kbira, hekk jibda l-ktieb bid-dar, dar kbira ħafna u konna żewġ familji. Il-kuġini kienu 6 u jienu żewġ ħuti. Però ommhom kienet oħt missieri u missierhom u ommi kienu miżżewġin naħbu għall-aħwa kif ngħidu. U x'kienet sewa l-mistoqsija x'għandi ikun bat-triq boħra. L-awtobiografija. L-awtobiografija tagħha. Ħassejtni mela kif qed ngħid ngħix dik il-nostalġija tal-imoddi. Però ħassejtni wkoll f'salib it-toroq għax dawn bdejt niktibhom silta għat-tfal. U kienu jixxandru f'magazzin li kienet toħroġ is-soċjetà tal-mużew jismu Xeda Għasel.
Però mbagħad bdew waqfuni kbar illi t-tfal tagħhom jixtru x-xeda saru jieħduh id-dar u jaqrawhom huma wkoll kbar. U jgħidu li kemm ma żbieħ qed tfakkarna fit-tfulitna. U babla marit isni bdejt nindirizza ruħi iktar lill-kbar. Allora rrid inżomm bilanċ li ma nużax kliem li t-tfal ma jifhmuhx. U fl-istess ħin kbar ma nkunx puerili żejjed. Allora kont qiegħed fil-sitwazzjoni rrid inżomm bilanċ bejn it-tnejn. Imma ħadd gost nikdbu u għall-grazzja tal-Alla ntlaqa' tajjeb ukoll. Naqra wsilt nagħmel ġnejna ta' tfuliti. Dan huwa ktieb biex ngħid hekk huwa semi autobiografiku għaliex kelli f'moħħ li nikteb fuq il-ġrajiet jew aħjar id-drawwiet ta' meta kont żgħir. Imma fil-fatt kont qed nikteb anke fuq innifsi fuq dak li kien jolqot lili f'dawn id-drawwiet. Se nitkellem fuq il-bjut u s-soqfa. Meta tasal il-ħarifa biex xita traxxax minn ħin għal ħin, fid-dar tagħna konna niffaċċjaw problemi li jdumu magħna x-xitwa kollha. Ewlenija fosthom kienet is-soqfa joqtru. Billi d-dar tagħna kienet antika, is-soqfa kienu magħmula mix-xorok b'xi ftit torba fuqhom u mbagħad miksijin kissja ħoxna ta' ramel u siment. Bix-xemx tikwi s-sajf kollu, din il-kissja kienet titqarqaġ u tixxaqqaq lawn u lem. Aħna tfal niġru nilagħbu fuq il-bjut kontra x-xewqa tal-kbar, konna bla ma rridu nagħtu semna wkoll għal dawn ix-xquq. Missieri, in-nannu Pin u tziju Karm kienu l-kol tal-fema li kollu ta' xejn ħalbu l-bjut fis-sajf għax bix-xemx il-fili jerġgħu jinfetħu. Għalhekk kienu jħalbuhom wara l-ewwel xita ta' Settembru. Il-ħalib tal-bjut kien taħlita ta' siment u ilma. Is-sealer li għandna llum kien għadhom ma ħolmux bih. U għalkemm il-bjut kienu jibqgħu jħalbu fihom minn żmien għal żmien, dawn l-imberkin xquq kienu jibqgħu jinfetħu u s-soqfa jibqgħu joqtru ma' kull bexxa xita. U r-rimedju kontra s-soqfa, meta jkunu joqtru, kien ikun bramel, borom, kzazel u friskaturi imxerda lawn u len fil-kmamar biex jilqgħu ġo fihom il-qtar tal-ilma mis-soqfa. Mhux l-ewwel darba li kelli norqod wiċċi l fuq bi friskatur fuq sidri għax is-saqaf kien qiegħed jgħaddi il-lejl iqattar anke fuq is-sodda tiegħi. U tistgħu taħsbu kemm kien jirnexxilna norqdu f'ċirkustanzi bħal dawn, iżraben imxarbin. Problema oħra li kienet iġġibilna xita kien dik ta' żraben imxarbin. Meta konna naslu d-dar mill-iskola bi żraben imxarbin, ma kienx ikollna par żarbun ieħor x'inxiddu, għalhekk ommi kien ikollha tara x'tagħmel biex nixxifhomna fil-ħin għall-mużew. Dan kienet tagħmlu fil-kċina. Ma kienux isajru fuq il-kuker tal-gass bħal ommijiet tal-lum, imma fuq kuċinieri jew spiritieri tal-petrolju. Ommi kellha kuċiniera b'żewġ ftejjel u tnejn oħra bit-tliet ftejjel kienu jirreferu għalihom bħala ta' bit-tnejn u ta' bit-tlieta. Kellha wkoll oħra bit-tromba għolja tad-ditta Valor. Kienet poġġi żraben imxarbin tagħna ma' ġenb il-kuċinieri mixowlin bil-borom jew twaġen fuqhom u tħallihom jixfu bil-mod sakemm nagħmlu l-homework. Hekk fil-ħin tal-mużew ikunu nistgħu nerġgħu nilbsuhom għax ikunu nixfu. Li ma niftakarx hu jekk iżraben kienu jieħdu r-riħa tal-ikel jew l-ikel kien jieħu r-riħa ta' żraben. L-umorizmu huwa xi ħaġa pjuttost suġġettiva, iżda kif taħseb li inti xorta waħda jirnexxielek toħloq udjenza kbira fix-xogħlijiet tiegħek? Din laqas naf ngħid jien għaliex, però naħseb li l-ewwel nett irid ikun ktieb li jinftiehem u jappella l kulħadd għax hekk ikun bi kliem tal-adulti biss li jifhmuk it-tfal tagħhom barra. Mill-banda l-oħra kif qedna ma ikun tant puerili l-kbar idejjaqhom.
Imma mbagħad il-kbar iħobbu jaqraw anke l-kodba ta' tfal. Per eżempju, ommijiet li t-tfal għadhom ma tantx jafu jaqrawlhom l-istorja huma. U aktarx li l-ommijiet meta kienu tfal huma kienu ġa tħabbu ma daw il-kodba għax il-kodba tal-umorizmu jinogħġbu dak li jkunu jħoggos jitħaq daħqa. Għaw min jaqra qabel ma jorqod jgħid biex norqod beħsib ħafif, mhux xi ħaġa xi problemi li jkolli. Ġieli waqfuni ġenituri li jitkellmu hekk jgħidu dan id-diskors jiġifieri. Jew oħrajn jgħidulek ħadna gost għaliex bil-ħila tal-kodba tiegħek it-tifel sar iħobb jaqra bil-Malti. U tal-kodba aktarx li jkunu ktibt avventuri u sejjer osra u hekk ta' ġifieri. Imma l-iktar daw Betta Trumbetta, Pitru Pitravu u Mastru Gerfex. U x'taħseb li huma lura l-ħiliet li għandu jkollok biex tikteb kitba tfal? Jiena naħseb l-ewwel nett trid tidħol fid-dinja tagħhom it-tfal, ħad tkun taf x'interesshom. It-tieni tkellimhom bil-lingwaġġ tagħhom li jinbidel ma' żmien, anke biex konna nilagħbu biċ-ċirku bil-ballun fit-triq, intelqu fit-triq għax ma kienx hemm ħafna karozzi. Imma mbagħad biż-żmien mhux biżżiedu l-karozzi imma ħareġ tip ta' logħob ġdid bħalmu l-video games u l-PlayStation u Super Mario. Alla ma tistax tibqa' titkellem fuq dak tal-imoddi, mhux hekk biex tilħaq it-tfal tal-lum, titkellimhom mid-dinja tagħhom tal-lum. Tiżdom ruħek iktar aġġornat. Ukoll, ta' żgur. U nitgħallem minn għandhom. Eżatt. Jien għandi il-grazzja ħansejħilha li jien katakist u kont teacher u assistant head. Issa m'għadniex għax issa irtirajt ilu. Allura kont meta jitlu tfal mill-break tal-iskola u naqralhom xi ħaġa li nkun qed nikteb. U kien ikoll il-feedback minn għandhom. Anke jekk jitbismu li qed ngħid u jitqu ifisser li qed nilħaqhom. Jekk narhom iħarsu l-ewwel hemm jew jilagħbu b'xi ħaġa oħra ngħid mhux. Però ma kienx jiġri hekk. Kif qed ngħid grazzi tal-fatt li kont inqatta ħafna żmien magħhom, sew matul ġurnata u sew fil-għaxija, kont nidħol fid-dinja tagħhom it-tfal. U forsi dan li għamilni prinċipalment kittieb għat-tfal, il-kuntatt li kelli magħhom l-iskola u l-mużew. Kif diġà semmejt tajjeb inti ktibt diversi kodba tfal, iżda għalfejn taħseb li karattri bħal huma ta' Mastru Gerfex, Pitru Pitravu, Betta Trombetta baqgħu jissemmew sal-ġurnata tal-lum? Naħseb jiena għaliex huma umoristiċi. U tfal jieħdu gost jitqu. Imbagħad hemm fattur ieħor illi ħafna mit-tfal li kont nagħllem jien pereżempju 20 sen ilu illum kibru u saru ommijiet u missieriet huma. U l-kodba li kellhom li kienu xtraw huma ġieli mmur f'xi skola u t-tfal ikunu xtraw xi kodba biex niffirmawhomlhom. U ħut ikunu ġabu kodba mid-dar, edu dak tal-mamma sera ra ġa firmat minnek. Allora nerġa' niffirmalu dedikaħlilu, ngħidu inti x'ismek, jgħidli Luka, lil Luka b'xewqa sbieħ. Biex issa mhux lill-mamma biss iddedikat lilek ukoll. Il-bawxati oħra ta' Pitru Pitravu. Dan huwa ktieb illi intlaqa tajjeb ħafna ma' tfal u ħarġu tlieta kollox kodba għaliex it-tfal l-ister tad-daħ jogħġbuhom. Issa dibi li kienet daqsxejn twila għamilt parafrasi tal-ewwel parti tagħha u mbagħad naqraw it-tieni parti. Geritom Pietru xtrat xkora bettieħ minn għand kolla l-gabillot. Pietru rrid jaf x'kien li ommu xtra dak il-bittieħ kollu. Gerit ommu qaltlu li kienet se taqsam dik ix-xkora bettieħ ma' oħta it-sija Salvina. Nofs kull wieħed. Għax hekk jiġi orħos milli kieku jixtruh waħda waħda. Pietru talaba tagħtih 8 soldi biex is-sibt imur jara film tal-oħxon u l-irqiq fiċ-ċentru tal-Azzjoni Kattolika. Ommu qaltlu iva, basta jkun bil-għaqalu jobdija u daħlet fil-ġnien biex issaq ixtieli. Biex joġob lill-ommu din tagħtih il-flus għal-film, Pietru rrid jgħinha taqsam il-bettieħ u għalhekk mar fil-ċina ħa sikkina u beda jaqsam il-bittieħ waħda wara l-oħra u jgedwet waħdu nofs għalina u nofs għazzija. Meta Gerit ġiet daħlet mill-ġnien u raddak il-bettieħ kollu maqsum, għamlet storbju sħiħ. Imma żewġa ġamri issuġġerixxa li biex il-bettieħ ma jinħelix,
ikomplu jaqsmuh flieli u jagħtuhom lit-tfal kollha tar-raħal. Pietru ġabar it-tfal u dawn għamlu festa sħiħa jiklu l-bettieħ, imma Gerit tant kienet irrabjata għalih li qaltlu li talli jagħmel dik il-bawxata mingħajr ħadd ma qabdu, issa ma kienx seta' tieħed 8 soldi biex imur jara l-film. Il-bawxata tal-bittieħ kienet ġrat fjum l-erba' u sas-sibta wara Gerit kienet birdet. Tista' tgħid għal kollox, għalkemm kull meta tiftakar fil-biċċa kienet tħoss bħal fawra tiela r-rasa. Għalhekk fl-aħħar mill-aħħar lil Pietru ħallietu jmur jara l-film tal-oħxon u l-irqiq fis-sala tal-azzjoni. Gerit ma kienitx iżżomm f'qalbha, iżda biex tbeżbeż ftit lil Pietru ħalli joqgħod attent għal darb'oħra flus xjon fuq ma tatux. Tagħtu biss 8 soldi li ħtieġlu jħallas biex jidħol. Fis-satej u nofs Pietru għadda għalija d-dar u tlaqna lejn iċ-ċentru it-tnejn flimkien. Jiġbor il-flus fil-bieb sibna lis-Sur Roni. Dan kien ġuvni ta' xi 24 sena li mindu laħaq skrivan kien tkabbar u beda jara lil kulħadd dubbien. Ta' Sur Roni kien irida u alla ħares tinsa tgħidu sur għax kien jieħu għalih bl-ikraħ. Imma mbagħad arħilu jinkil lil ħadd ieħor u jwaqqgħu ċajt. U jgħidlek minn kollox biex jitħaq minn fuq darek u inti ma tista' tgħidlu xejn. Malli ra lil Pietru fost it-tfal, is-Sur Roni beda jħares lejh u jfaqqad daħq. Ara fejnu n-nofs ras tar-raħal tagħna beda jgħid bidmuh f'għajnejh. Il-biċċa tal-bettieħ kien ġriet mar-raħal kollu u mid-dera is-Sur Roni kien sema biha wkoll. Hekk imisshom jaqlgħu ilek, kompla jgħidlu, Pietru nofs ras. Tassew ikun laqam jixraqlek wara dik il-praspura tal-bettieħ. Xi żewġ ġuventur oħra, sħabu tal-azzjoni, resqu jaraw biex kien qiegħed jitħaq u s-Sur Roni qatt jirrakkuntalhom bejn daħqa oħra x'kien għamel Pietru bil-bettieħ. It-tnejn l-oħra bdew jitqu wkoll u wiċċ Pietru sar vampanar bil-mistħija. Kien se jitlaq ġirja waħda lejn id-dar, iżda l-film bħal dak ma xtaqx jitilfu. Għalhekk baqa' fejn kien u qatt iħabber rasu biex jara kif seta' jdawwar il-biċċa favur tiegħu. U bħas-soltu xi ħaġa ħaseb. Meta ġie biex iħallas, telaq f'idejn is-Sur Roni 4 soldi biss minflok 8 bħas-soltu. Oj, ħatfu s-Sur Roni bleħenżor. Hawn tajtni nieqes, joqsok daqs dawn darb'oħra. Le sewwa tajtek, merih Pietru, sewwa tajtek 4 soldi. Le mhux sewwa, tmasħan ieħor. 8 soldi trid tħallas biex tidħol, l-ewwel 4 soldi oħra ma' dawn. Inkella tabbar rasek minn fejn ġejt. Jien hekk suppost inħallas reġa' Pietru 4 soldi biss. X'jiġifieri 4 soldi biss? Mela ma tafx taqra jew? Kompla jħaqqaq is-Sur Roni b'sebgħu ippuntat lejn it-tabella mal-ħajt. Hawn ara xawn miktub. Ħlas 8 soldi r-ras. Mela 8 soldi trid tħallas, inkella ma tidħolx. 8 soldi bħal tfal oħra. Inħallas 4 soldi biss u nidħol xorta waħda, kompla jisfidaħ Pietru. Min tissa żommni int. Imma meta prova jidħol, is-Sur Roni ma ħallihx. Kien daħal f'pika miegħu, l-iktar mhux għal 4 soldi, iżda biex jurih illi miegħu ma kien se jagħmel li jrid. U kien raġel tal-punt. U ma kien se jħalli naqra ta' tifel jisfidaħ. It-tfal l-oħra kienu għadhom ma nsewx l-ikla bettieħ illi kien magħhom Pietru u għalhekk żammew miegħu. Bdew xejru jdejhom, isabtu saqajhom u jgħidu Pietru, Pietru, Pietru. Is-Sur Roni ra li kienet ġejja bi kbira, imma kien ċert li hu kellu raġun. Għalhekk għamel sinjal lil wieħed minn sħabu u dan daħal ġewwa jsejjaħ lill-President taċ-ċentru. Is-Sur Roni jfissirlu x'kienet it-tilwima u l-President rid jaf x'kellu xi jgħid Pietru. Is-Sur Roni qal li jiena nofs ras beda jgħid id-diviża tiegħu Pietru. Sejjaħli nofs ras quddiem dawn kollha. Sejjaħtlek nofs ras u nibqa' nsejjaħlek nofs ras, ikkonferma s-Sur Roni irrabjat. Tajjeb wisq is-sokta Pietru,
Issa tabella tgħid ħlast minn soldi r-ras. Mela la jiena nofs ras għandi nħallas nofs prezz, mhux hekk? Għal dan ir-raġunar ta' Pietru, it-tfal kollha nfexxew iċaxpu jgħidu fuq wiċċ il-President tfaċċat bis-sima li kibret u kibret sa ma nfaqet f'daħqa kbira. Naħseb li t-tifel għandu raġun għal imbagħad is-Surroni. Jekk kienu nofs ras m'għandux iħallas tara sħiħa, inti qlejt bżejtek. Is-Surroni ma rafx jaqbad jgħid u l-President li kien jaf sewwa il-marda tiegħu sab ix-xoqqa f'moxtaq biex ibbeżbżu waħda u tajba. Jekk tridu jħallas bħal tfal l-oħra jeħtieġ titolbu skuża, kompla jgħidlu bil-mod. Għejdlu li mhux tassew li hu nofs ras u li jiddispjaċik li sejjaħtlu hekk. Mill-bqija jkollok tibqa' ddaħħlu dejjem b'nofs il-ħlas. Imma s-Surroni kien superb wisq biex jitlob skuża lil xi ħadd, iktar u iktar lil naqra ta' tifel. Għalhekk Pietru baqa' dieħel għal film b'4 soldi iċeċku fil-but. Iż-żagħżugħ bla talab skuża dak il-ħin u lanqas wara. Iżda minn dakinhar beda jqis kliemu għax ir-raħal kollu kien sar jaf kif Pietru kien għaddih minn għajn il-labra u bimnieħru mxammar kollox. U kemm damu jsiru dawk il-films sa' tfal, Pietru baqa' jidħol dejjem b'nofs il-ħlas u jonfoq il-nofs l-ieħor fil-ħelu. Kif taħseb li dak li kienet jiġri madwarek affettwak fil-kidbiet tiegħek? Iva, ħafna drabi, per eżempju fejn naf jiena l-Italja darba minnhom għamlu bomba ġo dazbin qrib l-iskola u kienet ferit ħafna tfal. Minna li Melissa Bianchi kien hemm waħda mit-tfal li ġiet maqtula. U din impressjonatni tant li ktibt pożija fuqha. Però fil-pożiji meta tiġi xi ħaġa hekk u tqanqalni pożija tispiċċa mhu storja. Darb'oħra fi żmien il-miliet daħal xi ħadd nofs ras fi skola u beda jispara u qatel ma nafx kemm il-teacher, xi 16 il-teacher u kwantità kbira ta' tfal ukoll. U din l-istess għanqlitni biex nikteb. Min inti ktibt ukoll dwar suġġetti li forsi ma tantx nassoċjawhom mal-kitba tfal fosthom l-awtiżmu, id-depressjoni u d-Down syndrome. X'waslek biex titratta dawn is-suġġetti fil-kitbiet tiegħek? Sewwa, għandek raġun tagħmilha dal mistoqsija. Daw kienu b'kollox 8 kotba. 3 minnhom ġew kummissjonati minn Mental Health Association. U daw ridu nikteb kotba għal tfal li fil-familja tagħhom għandhom xi ħadd b'diżabilità mentali. Alla waħda kellha omma bid-depression. Tifel ieħor kellu missieru bi-skizofrenja. U oħra kellha huwa bl-awtiżmu. Naturalment dal-kelmiet ma' tfal ma jfissru xejn, allura ma tużhomx għat-tfal. Imma fihom f'dal-kotba turihom it-tfal kif għandhom iġibu ruhom ma' tfal oħra li għandhom dan l-inkwiet id-dar. Imma hemm 5 oħra kotba illi talbuhom li Kummissjoni Nazzjonali tal-Persuni b'Diżabilità. Ishom meta raw daw it-tlieta rridu jagħmlu xi ħaġa huma wkoll. U daw kienu għal tfal li huma stess għandhom fil-klassi tagħhom mhux id-dar, fil-klassi tagħhom qed jidħol tifel jew tifla b'xi diżabilità. U dawn jiena m'iniex espert f'dan it-tip ta' mart mhux hekk ta' diżabilitajiet. Allura kelli naqra kotba oħra bl-Ingliż l-aktar biex nieħu idejat minn hemmhekk u mbagħad ġew editjati minn speċjalisti. Dawn ma kinux biex jinbijaw dal-kotba lanqas. U kienu biex jitqasmu fl-iskejjel b'xejn u hekk għamlu kienu, jitqasmu bejn it-tfal tal-iskejjel. Kienu saru kwantitajiet kbar minnhom ma nafx kemm eluf, imma dak kien il-fini tagħhom biex jaqsmuhom lit-tfal ħalli t-tfal jiġu konxji li hawn dal-problemi. Dorjen nieqsa mid-dawl. Da kien wieħed mill-kotba li kont ktibt on commission biex ngħidlek, mhux għax fetti li niktibhom, mhux talbuni niktibhom, però ħanaqra din is-silta. Hija fil-bidu tal-ktieb u qed tirrakkonta Melanie li kellha l-kuġina tagħha nieqsa mid-dawl.
Meta twilt id-Dorjen kienet tarbija tara bħal tfal oħra. Bħalma jagħmlu l-ommijiet kollha, il-mamma tagħha kienet teħodha regolarment għand it-tabib ta' tfal. Dan kien jiżinha u jeżaminha u lill-omma dejjem qalilha li kienet qiegħda tiżviluppa sewwa bħal trabi oħra. Meta kellha 3 snin Dorjen bdiet tmur il-kindergarten u wara xi ġimmatejn il-kindergarten assistant tagħha, Miss Rose, indunat li Dorjen ma kienitx qiegħda tara sew. Kienet spiss taħbad ma' xi siġġu jew xi mejda, tressaq l-istampi ma' għajnejha biex tipprova tarhom u meta taqala xi ħaġa fl-art ma kienx tkun tista' ssiba għalkemm tkun fejn tidher. Meta Miss Rose qalet b'dan li tsija Rita, Dorjen, din ħaditha bi kbira ħafna. Ħadet lil Dorjen għand l-ispeċjalista tal-għajnejn u din it-tabiba sabet li Dorjen kellha problema f'għajnejha x-xellugija. Fi żmien qasir Dorjen beda jiġrila l-istess ħaġa f'għajnejha l-lemenija. It-tabiba ma setgħetx tgħid għaliex kien qiegħed jiġri hekk u lanqas ma setgħet tagħmel kura lil Dorjen biex tiġi tara. B'hekk il-vista ta' Dorjen baqgħet sejra lura u llum ma tara kważi xejn. Imma Dorjen spiss tgħidilna li jekk il-postijiet ikunu mdawla sew, hi tara ħafna aħjar. Aħna nħobbu nilagħbu ħafna flimkien bil-pupi u s-soft toys. Hija għandha wkoll dar tal-pupa li kien għamlilha l-papa tagħha. Darba waqt li konna qegħdin nilagħbu, Dorjen bdiet tispjegalna kif tara f'ċerti affarijiet. Dan it-teddy bear narfu għax għandu kulur jgħajjad, għaltinna. Soft toy ieħor dan l-infant ma narfux mill-kulur għaliex għandu lewnu mitfi. Imma narfu mid-daqs u mill-għamla tiegħu. Bl-istess mod naraf tuffieħa mill-lanġasa jew banana. Xi affarijiet oħra narafhom mill-pis. Ngħidu aħna il-fliexkan tal-luminata għandhom l-istess samla u daqs. Iżda mill-pis ninduna jekk fliexkun ikunx vojt, jew mimli, jew nofsu mimli. Però taħsbux li jiena naraf kollox tafux. L-aktar jekk tkun xi ħaġa ġdida. Dorjen tgħidilna wkoll li tipprova tuża kemm tista' is-sens tax-xam. Meta nkunu ż-żewġ familji flimkien, ħafna drabi tkun taf jekk qrib tagħha ikun hemm il-mama tagħha jew il-mama tiegħi, għaliex waħda tuża fwieħa differenti minn tal-oħra. Is-sens ta' smigħ hu wkoll ta' għajnuna kbira liha. In-nies li taf sew tarafhom minn leħenhom. Dorjen tħobb tgħin lill-mama fix-xogħol tad-dar. Nhar ta' Sibt il-mama u Dorjen jaqsmu x-xogħol tad-dar bejniethom. Dorjen taħsel il-ħaxix fis-sink biex il-mama tkun tista' ssajru. Taħsel u tixxotta l-platti u tibraxxa l-pil tal-kelb bl-ixkupilja tiegħu biex ikun dejjem nadif u sabiħ. Darba sibta taħsel it-taraġ, waħda waħda, biċ-ċaruta tal-art. U bdiet tasara fil-barmil bla ma twaqqa ilma fl-art. Il-mama tħeġġiġa tmitt idejha biex kemm jista' jkun Dorjen tidra tkun indipendenti. Imma ma tħallix tagħmel dak li hu perikolus għaliha. Għalissa billi Dorjen għadha żgħira, il-mama ma tkunx trida tixel il-kuker jew il-forn, imma tħalliha tqattar karrotti jew taqsam il-kejk għax Dorjen talmet tuża s-sikkina bla periklu. Naturalment dan mhux jiktib kollu ma parti minnu. Kien hemm xi episodju partikolari li ġara f'Malta li influenzak? Influenzani naħseb ħafna il-moviment aw mill-litterarju. Jiena ma kontx wieħed mill-fundaturi tal-bidu, imma għanqlu fija mħabba ikbar lejn il-letteratura u ħajruni biex jekk għandi x'nikteb nikbu wkoll. Kif tħares lejn l-iżvilupp li seħħ fil-qasam tal-letteratura Maltija minn meta bdejt tikteb inti sal-ġurnata tal-lum? Naħseb li sar żvilupp kbir, meta bdejt nikteb jiena ftit kien hawn ħanissemmi l-kodba ta' tfal. Ftit kien hawn kodba ta' tfal. Kien hawn wieħed bil-Malti Ġoġo Rummina. Mhux qed ngħid tal-ġabra ta' Warta, dawn kienu textbooks tal-iskola, qed nitkellem għal kodba li ma kinux
fil-kurrikulum, ma kienux jaqraw fl-iskola. Kien hawn dan Ġoġo Romina, miktub minn Albert Cassola, u kien hawn ieħor miktub maqlub għal Malti, Pinocchio maqlub għal Malti minn ċertu Paul Gauci. Imbagħad beda Trevor għamel Pulena tad-Deb, kien hemm Charles Asa beda joħroġ ta' Fra Modest fi Children's Zone, u għalhekk kif semmejtlek diġà Trevor għamel dik il-laqa għat-teachers biex iħajjarhom jiktbu. Illum nikkorrispondi ħafna jiena u Trevor u nibatlu x'nikteb jien u jibatli x'iktibu, imma dak iż-żmien ma kontx nafu. U dan l-ewwel ktib li għamilna imma li ħarġ fit-73 li kien ismu Ħoloq għax konna bejn ħamsa, il-faċċata u ddisinjajna kien. U t-tielet ktib ta' Pietro Pitravu, dak li ddisinjali s-soltu French Cambry ma kienx jista' kien imħabba b'xi ħaġa oħra. U kien ddisinjaw li Trevor ukoll. Għax dak iż-żmien kif għad kien hawn ftit meta bdejna aħna kien hawn ftit. Illum ħafna kittiba ġodda li ħafna minnhom huma tajbin. Saying sabiħa li tqajt magħha tgħid hekk kara. We are sitting on the shoulders of giants. Ta' qabilna ma jistax ninsewhom. La ta' qabilna ilhom ħafna, u waqqas ta' qabilna ilhom ftit, aħna qed nibnu fuq xulxin, mhux hekk? Allura fil-waqt li minn qalbi nawguralhom minn dal-kittiba ġodda li imorru tajjeb u jsibu publishers u jiktbu tajjeb u jiktbu letteratura sewwa tfal u sewwa l-kbar illi tinoġob. Il-banda l-oħra ma jinsewx il ta' qabilhom, ma jaħsbux illi l-letteratura qed tibda bihom. Il-Malta li ngħixu fiha llum kif tara nbidlet? Nbidlet mhux rigward letteratura biss, l-ewwel nett it-tfulija u żżożija tiegħi kienu il-faqar kont missu bidejk. Biżejjed ngħid illi niftakar lil ommi nistqarra magħkom, tista' toħroġ fil-beraħ din ma fiha xejn ħażin, illi ġieli kienet taqli biċċa laħam għalina u hi tikol biċċa ħoss billi ixxa papa fiż-żejt tal-qali u ma tieħux biċċa laħam biex tagħti l-itfal u lill-missieri. Ara t-tip ta' faqar li trabejna fih. Illum għall-grazzja t'Alla mhumiex hekk l-affarijiet il-faqar. Għataw faqar imma mhux spjetat kif kien qabel. Illum sar progress fit-teknoloġija, il-kompjuter kien jeżisti dak iż-żmien lanqas, computer, l-internet, dar affarijiet ġodda li huma avvanzi kbar. Television kien hemm wieħed biss, radjiet l-istess, radju wieħed, stazzjon wieħed. Illum għandek daqżaw l-istazzjonijiet kollha sew tat-television u sew anke tar-radju. Imma mbagħad tlifna wkoll, ġifieri minn banda rbaħna u mill-banda l-oħra tlifna għax nara s-sempliċità tal-ħajja ta' qabel. Nostalġija kbira għalija jiena ma kienx hemm ħafna karozzi fit-toroq konna nagħbu fit-triq. Kultant tara raj raġel tiela bin-naġ minn qudiemna. Il-fuq minna mill-bypass illum l-qabel kienet kollha liqi. U konna morru fihom nilagħbu fihom, illum tlifnihom dawk ukoll għax illum karozzi hemm bypass. Ġifieri dal-affarijiet għalkemm il-ħajja imxiet għamlet progress, imma tlifna xi ftit ukoll. Għaliex tlifna dis-sempliċità tal-ħajja ta' kuljum. Anka di pereżempju ġallitni nikteb qed tiġri madwari din sewwa, ġallitli nikteb illi f'poeżija qed kif Dion jiġi ħareġ ifittex ir-raġuni bil-fanal, binar. Hekk aħna noħorġu nfittxu roqa ħamrija għax kollha qiegħda taħt il-konkrit, taħt il-bini. Ġifieri dak li saqsejtni l-ewwel kif jinfluwenzani da qed jiġri madwarni jinfluwenzak mela le il-poeta jinfluwenzawh. U dina li saqsejtni issa naħseb hekk ikolli weġiba li tlifna minn banda u rbaħna minn oħra.